Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli l-4 wara nofsinhar żaret il-ġnien tas-Serenità f'Santa Luċija, magħruf aktar bħala l-ġnien taċ-Ċiniżi, fejn għadhom kemm ġew installati kameras tas-sigurtà permezz ta' skema favur lokalitajiet aktar b'saħħithom u siguri. Is-Sindku ta' Santa Luċija, Charmaine St. John, semmiet kif issa fi ġnien is-Serenità minn barra l-kameras hemm gazebo li wkoll se tkun tista' tilqa' attivitajiet li jitgawdew minn kulħadd. Hawn Zerafa Civelli rreferiet għal dak li tħabbar għal budget tas-sena d-dieħla fejn l-allokazzjoni ta' fondi lil kunsilli żdiedet b'2 miljun euro fuq din is-sena għax kemm dawk lokali kif ukoll dawk raġjonali jagħtu kontribut dirett fil-ħajja tar-residenti kollha madwar Malta u Għawdex. Dawn iż-2 miljun euro budget ekstra l-kunsilli lokali apparti l-allokazzjoni permezz ta' skemi finanzjarji oħra tul is-sena li jibbenefikaw minnhom il-kunsilli lokali se jkun ifisser aktar ħidma għal familji Maltin u Għawċin, aktar ħidma mill-kunsilli lokali imma wkoll tfisser aktar fiduċja fil-kunsilli lokali għaliex huma l-ewwel spalla r-residenti tagħna, huma l-ewwel nies li jaqdu l-bżonnijiet tar-residenti tagħna u huma l-ewwel nies li jaqdu l-bżonnijiet tal-lokalitajiet tagħna. Hija elenkat li minn barra din iż-żieda jingħataw allokazzjonijiet addizzjonali lil dawk il-kunsilli li l-lokalitajiet tagħhom huma popolari mat-turisti. Tenit ukoll is-sena d-dieħla se jkompli jsir investiment fil-kultura u t-talent lokali waqt li jsaħħu l-iskemi ma' proġetti infrastrutturali u dawk dwar l-indafa pubblika fil-lokalitajiet. Semmit ukoll il-kunsilli qed jirċievu fondi oħrajn u appoġġ bi proġetti kbar ta' tisbieħ b'kollaborazzjoni ma' Project Green, id-Dipartiment tar-Restawru l-Preservazzjoni, tat-tindif u l-manutenzjoni u vjal kulħadd fost oħrajn. Preżenti wkoll kien hemm id-Direttur Ġenerali għall-Gvern Lokali Emil Vassallo li spjega kif l-allokazzjoni tal-fondi għall ġbir tal-iskart issa se tmur direttament għand ir-reġjuni għal aktar effiċjenza.